Bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena kien hemm iżjed minn 250,000 persuna li qagħdu fi stabbilimenti tal-akkomodazzjoni, żieda sostanzjali meta wieħed iqabbel mal-istess perjodu is-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fil-fatt, bejn Jannar u Marzu tas-sena l-oħra, fl-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni għadu ftit iżjed minn 80,000 persuna. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 170,000 persuna li għadu fl-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena li għaddiet. Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, iżjed minn 240,000 persuna għadu fl-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna, waqt li iżjed minn 12,000 persuna għadu fl-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'Għawdex u f'Kemuna. Skont din l-istatistika, l-aktar stabbiliment tal-akkomodazzjoni li għadu fihom nies kienu il-lukandi ta' 4 stilel b'madwar 47%. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll li l-iljili li qattu fl-istabbilimenti f'dawn l-ewwel 3 xhur tas-sena jammontaw għal madwar 1,038,000 lejl f'pajjiżna. Din tfisser żieda qawwija meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet għax kien hemm żieda ta' iżjed minn 733,000. Ħareġ ukoll li l-medja tal-jieli f'dawn l-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna kienet ta' ftit iżjed minn 4 iljieli għal kull persuna.